Bernard Grek ma weġibx hekk kif minn One News kien mistoqsi dwar dak li ammetta mal-Malta Today, jiġifieri li flaqat li kellu fi Strasburgu fil-fora Ewropej m'għamilx argumenti favur għala Malta għandha tgawdi minn fondi Ewropej għal proġett tal-pipeline tal-gass u li minnu eventwalment jibda jgħaddi l-idroġenu gass aktar nadif mill-LNG. Barra l-Parlament, evidentament, Bernard Grek kien skomdu quddiem il-mistoqsijiet li ħadem kontra l-interess nazzjonali u ma rridx jgħid għaliex din il-materja daqstant importanti għal pajjiżna ma tpoġġietx fuq l-aġenda flaqat li kellu fi Strasburgu. Fosthom anke laqa mal-Ewroparlamentari Taljan Antonio Tajani li kien qed iqajjem numru ta' mistoqsijiet dwar jekk pajjiżna għandu xi gawdi mill-fondi Ewropej għal proġetti msemmi. Laqat li kellek għamilta fuq l-aġenda. Tridix risposta? Qed nistaqsik bħala ġurnalista għandi dritt nistaqsik. Għandek trid tistaqsi però Nagħmel follow-up questions ukoll. Trid risposta? Mela, li kieku ma kienx għal Partit Nazzjonalista, Malta ma jkoll ebda fondi. Mhix għall-mistoqsija li qed nagħmellek ir-risposta li qed tagħti. Fl-Unjoni Ewropea. Nistaqsik kif fuq l-aġenda fil-laqat li kellek. Ringrazzja. Le, ma ġibniex qed tażel li ma tweġibx u n-nies qed jindunaw li qed taħrab, Dr. Grek. Fi Strasburgu mal-Malta Today, Bernard Grek ma lissinx kelma favur li Malta tikseb il-finanzjament Ewropew għal pipeline meta mistoqsi dirett mill-ġurnalista jekk Malta għandix tiċċaħħad mill-fondi Ewropej għal proġett. Fil-rigward tal-fondi, irridu naraw il-regoli Ewropej jiġu attwati u jekk hemm allura nuqqasijiet dak is-sens irridu dak ir-regoli jiġu segwiti b'mod verament ristrett. Ma' One News barra l-Parlament, Bernard Grek kien konxu li kien falla li jġib l-interess nazzjonali l-ewwel fil-laqat tiegħu ma' barra. Minflok bċertu prepotenza dak li kien qal li jistħi jgħid li hu Malti mhux biss qatt jiżżuffjetta bil-mistoqsijiet, iżda qal hekk ukoll. Dr. Grek. Take two? Taħseb li kellek. Namlu take two? Le, ħafna drabi, fimni, ma tirrispondinix l-ewwel darba u nipprofonu. Inti ma tweġiba tieni darba. Le, ma tweġiblix fuq Aħna ġejt l-Ewropa u l-Malta namlu.